Bl-imħabba naslu l-isem tal-maratona ġbir ta' fondi f'jum San Valentinu bris il-Fondazzjoni Hospice. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, iċ-chairperson tal-Hospice Bernadette Bonnici Kind spjegat kif li din is-sena ħafna mill-attivitajiet ta' ġbir ta' fondi kellhom jitħassru minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Iżda l-Mart ma naqasx u għalhekk Hospice Malta għandha bżonn l-għajnuna tal-poplu Malti Wawċi sabiex ikomplu jagħtu s-sapport mhux biss lil dawk morda b'mart terminali iżda wkoll lil-qraba tagħhom. Jispjegat ma' Net News dwar kemm importanti l-għajnuna ta' kulħadd fil-waqt li tatna wkoll tarif dwar il-proġett bl-isem St. Michael Hospice. Kulħadd jaf ġara fil-pandemija li l-fundraising kollu kellu jieqaf, m'hemmx opportunitajiet oħra kif konna nagħmlu qabel. Anke euro, kulħadd jagħti euro qegħdin 500,000, konna 300,000 mhux hekk euro, jiġifieri donazzjoni żgħira kemm żgħira, qatt miżgħira, dejjem setejn xi ħaġa biex inkomplu. U aħna dak il-għan, li nkomplu, l-omenu ma nifqux, għalla volja żminijiet diffiċli. Mhux tal-li nixtiequ nkomplu, nixtiequ anke inkabru l-operat, għax qed naraw li hawn bżonn ikbar milli nistgħu naqdu u rridu nkunu f'pożizzjoni li nistgħu naqdu kull min isaqsi għall-għajnuna. Waqt din l-attività tkellem ukoll il-kap eżekuttiv Kenneth Delija li spjega kif Hospice ilha tagħti l-għajnuna għal dawn l-aħħar 32 sena. b'1300 familja tingħata l-għajnuna kull sena. U wastqar li minkejja l-pandemija saru t-tibdiliet meħtieġa sabiex is-servizzi ma jitwaqfux kompletament iżda jkomplu permezz ta' pjattaformi diġitali. Preżenti waqt l-attività kien hemm ukoll Mart il-President George Vella Mirjam Vella stqarret li dan huwa avveniment tassew opportun minħabba li jagħtu kif ġie mfakkar il-Jum Internazzjonali kontra l-Kanċer. Hija raddet ħajru koll il-ħaddiema kemm tal-Hospice kif ukoll tal-Community Chest Fund talli jaħdmu bla waqfin sabiex itaffu t-toqol tal-persuni morda kif ukoll il-qraba tagħhom. Importanti ħafna bħalissa għaliex fundraising activities ħadd ma jista' jagħmel. U l-Hospice għamlu din l-inizjattiva ta' St. Michael's Hospice illi kbira ħafna. Għandhom bżonn ħafna fondi, orajt l-struttura mmeda, imma biex jirranġawha iridu ħafna fondi. Sabiex wieħed jgħin lil Hospice jista' jagħti donazzjoni kemm online kif ukoll iċempel fuq in-numri li se jkunu qed jintwerew waqt il-maratona tal-ħadd li ġej li ser tixxandar fuq l-istazzjonijiet kollha fosthom Net Television minn nofsinhar sa nofs il-lejl.